Il-Ministru tal-Ġustizzja jieħu pożizzjoni li tmur f'konfront dirett mal-imħallef irtirat Giovanni Bonello, isem li huwa meqjus bħala istituzzjoni fil-kamp legali u ġuridiku. Fl-ewwel okkażjoni li kellna biex nistaqsuh dwar l-akkużi serji li jagħmel Giovanni Bonello fil-konfront tal-mossi tal-Gvern fil-ġudikatura u imboniċi mhux talli maħax il-pariri sibja tiegħu imma talli għażel li jagħmel dikjarazzjoni ċara. Nemmen illi dak li jgħidu għaliex jemmen f'dak li qed jgħid. Però jien għandi dritt li ma naqbilx miegħu. L-imħallef irtirat Giovanni Bonello fost oħrajn innota li 16 mill-aħħar 17 il-ħatra li saru fil-ġudikatura kienu ħatriet ta' qraba ta' politiċi, ħbieb tal-ministri jew b'xi mod marbuta ma' involviment politiku. Dan apparti li wissa li issa imbeda proċess li se jħalli problemi għal 50 sena li ġejjin u li ma jarax soluzzjoni għalihom. Il-ħadd li għadda anke l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija esprima tħassib tiegħu dwar din is-sitwazzjoni. Qed naslu f'punt illi ħajkun tard wisq. Pajjiżna huwa l-uniku minn fost dawk fl-Unjoni Ewropea fejn il-ġudikatura tintgħażel u tinħatar mill-Prim Ministru.